Fitra li l-President ta' Malta l-Maġistrat Carol Peralta qal li deċida li jirtira kif għandu li qed li jagħmel, stqar li dan għamlu wara riflessjoni fonda u tranquilla. Carol Peralta żied li din id-deċiżjoni ħada wara numru ta' diżappunti u diżillużjonijiet fil-kamp nazzjonali, filwaqt li fl-istess ħin għamel referenza ta' sodisfazzjon għad diversi ħatrit internazzjonali li kellu. Fil-fatt Carol Peralta mhux biss kien maġistrat fil-qrati Maltin, iżda serva wkoll fi qrati internazzjonali. Fosthom serva bħala mħallef Mitrovica fil-Kosovo fejn kien jiġġudika każijiet dwar reati tal-gwerra. Kien f'Mejju tal-2012 li Peralta reġa' beda jservi fl-irwol ta' ġudikant fil-qrati Maltin. Kien hemm perjodu fejn bl-aġir tiegħu daħal ukoll f'xi ftit kontroversja. F'Diċembru 2013, il-Maġistrat Carol Peralta talab għall-arrest ta' ġurnalist ta' The Times of Malta li mar jieħu ritratt ta' festin tal-miliet li allegatament kien qed isir f'awla tal-qorti. Dwar dan il-każ intalbet l-investigazzjoni tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja li għadha għaddejja.